Il-ġimgħa fil-għaxija l-programm Affarijiet Tagħna Dome iddiskuta s-settur tas-saħħa, settur li dwaru l-ġimgħa filgħodu l-mexxej laburista Joseph Muscat ħabbar proposti ġodda għal dan il-qasam. Professjonisti fil-mediċina li kienu mistiedna fil-programm tkellmu dwar problemi li jiltaqgħu magħhom fis-settur tas-saħħa. Il-kirurgu Charles Grishti qal li fid-Dipartiment tal-Emerġenza qed ikun hemm l-stretchers u sodod fil-kuriduri. Dan sostna l-kirurgu Grishti jiġduh min imiss mad-Dipartiment tal-Emerġenza. Ma rridx inkun pazjent jien u laqas ma rrid l-ebda pazjent li jkun f'kurutur fejn jkun hemm xi 30-25 nies oħra l-għandu fejn jbiddel, l-għandu fejn jagħmel affarijiet personali tiegħu, ma jistax jitkellem, ma jistax imur jagħmel bżonnijiet u jmur toilet pereżempju jagħti il-bot. Ħafna minnhom huma xjuħ u ma jistgħux jagħmlu dax-xogħol. Mhix xi ħaġa sew u nħoss li dik hija waħda mill-affarijiet li għandna nirranġaw. Żvela li s-sena li għaddiet biss fi 17 cubicle tad-Dipartiment tal-Emerġenza ġew eżaminati 110,000 persuna. Qal li bil-Mater Dei naqsu s-sodod u ma ġietx żviluppata l-qasam tal-kura fit-tul f'pajjiżna. Iċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Anestesija u l-Kura Intensiva Josar Padami qal li hemm bżonn management serju ħalli jisserraf l-investiment li sar fil-Mater Dei. Irid ikollna management serju li jiżgura li dak l-investiment li sar ġo Mater Dei isarraf. U rrid isarraf billi s-swali tal-operazzjonijiet, pereżempju, ikunu jaħdmu sal-5 ta' filgħaxija. L-outpatients ta' Mater Dei irridu jiftħu nhar ta' Sibt, mhux bħallum ma jiftħux. L-outpatients ta' Mater Dei wara l-ofsinhar irridu jiftħu mhux ma jiftħux bħallum. Is-serjetà di titlob. Ivan Esposito, konsulent kirurgu, qal li tikkonsulta huwa metodu kif wieħed jindirizza l-problema tal-waiting list. Qal li huwa impossibbli li ssolvi l-problema tal-waiting list mingħajr ma taċċetta li hemm problema. Huwa tkellem dwar il-limitazzjonijiet li jiffacċjaw biex jaħdmu l-professjonisti fil-mediċina. Huwa impossibbli li jiena lest li naħdem iktar u mbagħad insib xi ħaġa li twaqqafni għaliex għax m'hemmx il-parts li għandna bżonn, m'hemmx sodod biex indaħħlu l-pazjenti. Indaħħal il-pazjent ma jistax m'għandux fejn imur wara. Marija Bela, infermiera li tagħti servizz fil-GU Clinic, qalet li l-falliment fil-qasam tas-saħħa huwa dovut għal fatt li baqgħet ma ġietx indirizzata l-kura primarja. Il-falliment kbir ta' Mater Dei, illi għandna dik id-domanda kbira u sptar mhux qed jikkejterja għal domanda li għandna huwa n-nuqqas tal-saħħa primarja li għandna. Waqt l-istess programm id-deputat mexxej laburista Louis Grech qal li bil-proposti fil-qasam tas-saħħa, gvern ġdid jagħti dinjità, indipendenza, solidarjetà u effiċjenza liċ-ċittadini. Il-mexxej laburista Joseph Muscat li kien preżenti għall-programm qal li apparti l-proposti għal titjib fil-qasam tas-saħħa, gvern ġdid irid jerġa' idaħħal il-kunċett ta' karriera fil-qasam tas-saħħa. Waħda mill-affarijiet li nemmen li hemm bżonn li nerġgħu ndaħlu l-kunċett li l-healthcare hija karriera. Okay? Illi n-nies u speċjalment għamil diġà dal-appell illum nerġa' nirrepetih li żgħażagħ illi fdejjem nisimgħu accounts, financial services, yes, well and good dawk huma setturi li aħna nkomplu nikkultivaw. Nemmen li l-healthcare speċjalment Malta għandna nuqqas ta' nurses pereżempju, xi ħadd iddeċida 8 snin ilu li għandna biżżejjed nurses neħħi l-istipendju għan nurses ma baqgħux jitlu nies.